Fil-ġranet li ġejjin se joħorġu l-istudji mill-Partit Nazzjonalista dwar kif il-proġett tal-mass transport se jkun implementat. Din kienet il-weda ċara li għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalista l-istudji il-ħadd filgħodu waqt il-programm analiżi fejn wieħed trasparenza assoluta f'dan il-proġett tant essenzjali għal poplu Malti u Awċi. Fil-ġranet li ġejjin aħna ser nkunu noħorġu kollox, ġifieri aħna ħankunu trasparenti mal-poplu Malti u Awċi kollu. Kif ħad tiġi implementata, il-ħinijiet, il-linji illi ser ikonna, għaliex dik hija propju l-oppożizzjoni, l-gvern alternattiv li għandna, illi diġà preparat mill-oppożizzjoni. Aħseb wara kien nkun fil-gvern, kemm nistgħu nagħmlu ġid ġo pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista takellma lil poplu dwar dan il-proġett u għandu l-istudji kollha lesti biex kif jitla fil-gvern fl-ewwel mitjum l-istudji bħala Prim Ministru jibda x-xogħol fuq il-mass transportation. Kif nitilgħu fil-gvern, fl-ewwel mitjum tiegħi bħala Prim Ministru jibda x-xogħol fuq is-sistema ta' mass transportation. Fl-ewwel leġislatura, ġifieri fl-ewwel 5 snin tiegħi bħala Prim Ministru, fl-ewwel 5 snin ta' Gvern Nazzjonalista, niffinalizzaw u tiġi operational l-ewwel linja tas-sistema ta' mass transportation f'pajjiżna. L-ewwel linja wkoll li hija l-linja prinċipali ta' din il-mass transport system. Dik hija l-kelma tagħna mal-poplu Malti u Awċi kollu. Dik hija d-differenza bejn Gvern Nazzjonalista u Gvern Laburista. Fakkar li l-Gvern ta' Roberta Bela ilu mill-2013 wieħed li se jagħmel proġett ta' mass transportation. Il-Prim Ministru għadu jistudja. L-istudji fakkar kif Bela snin ilu wieħed li se jagħmel il-metro u dan b'ħafna propaganda. U l-istess fil-Vision 2050 fejn din baqgħet imniżla bħala TBA. To be announced. Intant waqt il-programm, l-istudji tkellem dwar diversi proposti li nieda l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem li huma mirati biex jgħinu l-poplu Malti u Awċi fosthom il-Child Trust Fund, il-proposta tal-4-day week u l-proposta biex il-VAT għal catering establishments titnaqqas minn 18 għal 7%.